Fis-sigħat li ġejjin se jiġi iffirmat waqt l-Expo ftehim fil-prinċipju bejn il-Ministeru għat-Trasport u Clean Malta bħala waħda mill-miżuri li tħabbru biex jiġi indirizzat it-traffiku. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet għamel din id-dikjarazzjoni f'konferenza organizzata mill-Malta Institute of Management li fost oħrajn ittrattat l-isfidi infrastrutturali fil-pajjiż. Filgħodu mhux se jibdew jaraw iktar it-tindif ta' toroq speċjalment fl-arterji bejn is-6 u 9 ta' filgħodu pereżempju, jew bejn 3 u 7 ta' wara nofsinhar biex ikun hemm flow aħjar ta' traffiku. Parti oħra mill-pjan tal-Gvern biex jonqos it-traffiku, it-trasport bil-baħar. Apparti li semma li mis-sajf li ġej se jibda jintuża l-moll il-ġdid ta' Buġibba, il-Ministru Bonnet fisser il-viżjoni tal-Gvern għal dan il-mezz ta' trasport. Se nkunu qegħdin naraw illi l-kosta tal-Vant ta' Malta, l-East ta' Malta, bis-South. Sawdex kun tista' tagħmlu kollu bil-feri. X'ifisser dak ifisser servizz ieħor għat-turiżmu li huwa importanti immens, iżda anke servizz ieħor li inti jekk trid flok tuża l-karozza tista' tuża id-dajsa li t-traffiku ma ssibx u twaslek iktar malajr fil-post fejn titmur. Fil-konferenza ġew mistħarġa wkoll it-temi tal-infrastruttura, l-iżvilupp, is-sostenibilità u t-turiżmu b'isem fost oħrajn ta' diversi entitajiet pubbliċi, għaqdiet mhux governattivi u partiti politiċi.